Il-Gvern se jkun qed jirriġenera l-bandli ta' quddiem l-imdina b'investiment ta' €1,200,000. Ħabbar dan il-Ministru għal Proġetti Kapitali Jimborġ f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għal uliedna. Il-Ministru Jimborġ spjega kif dan il-proġett huwa xhieda ta' kif il-Gvern beda jimplementa l-miżuri tal-Baġit 2022 minn issa. Fil-fatt huwa spjega li fil-jiem li ġejjin se jibda x-xogħol fuq dawn il-bandli sabiex tibqa' tittejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawk kollha li jżuru dan il-post, speċjalment it-tfal. Xogħlijiet se jibdew immedjatament biex iva għaliex le ikollna playgrounds, playing fields, aħna bil-Malti iktar nirreferu għalli għal-bandli għal-kemm huma faċilitajiet ħafna iżjed minn bandli għal uliedna. U dan huwa din hija l-Malta li rridu naraw għal uliedna illi il-familja tiltaqa' u ikollha l-ispazji li jixraqilhom ħalli jgawdu l-kwalità ta' ħajja u ħin ta' kwalità flimkien. Intant f'indirizz tiegħu ġewwa l-istess bandli l-Ministru Jimborġ ta' rendu kont tal-miżuri kollha li tħabbru fil-budget u li jaqgħu fil-portafol tal-Ministeru li jmexxi. Fost oħrajn semma l-miżura ewlenija ta' trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd immirata li tnaqqas il-konġestjoni ta' traffiku fit-toroq Maltin u Għawċin filwaqt li żomm il-flus fil-bwiet tan-nies. Issemma wkoll inċentivi li jimmotivaw il-qalba l-vetturi elettriċi u plug-in hybrid. Hawnhekk aċċenna l-loti ta' €12,000 lil dawk li jażlu jixtru vettura li taħdem elettriku filwaqt li jiskrepjaw dik li tkun tinġess. Il-Ministru spjega li anke min jażel ma jiskrepjax il-vettura l-antika xorta se jkun qed jingħata għotja ġeneruża biex jinvesti f'vettura elettrika u għafakkar ukoll kif dan ir-rigward il-Gvern qed jara li jmexxi bl-eżempju anke billi elettrifika il-flotta tiegħu.